Grazzi tal-fiduċa mhux biex lilkom illi ivvotajtu, però lil dawk li votaw biex jiena nitla fl-eżekuttiv, il-vot kien wieħed qawwi ħafna. Nkomplu nsaħħu l-istrutturi tal-partit, l-organizzazzjoni tal-partit, ix-xogħol importantissimu li sar minn predeċessur tiegħi Dr. Said, Chris Said, nirringrazzjah minn qalbi għaliex għamel biċċa xogħol u allura li għamilli ħajti ftit iktar faċli f'dan il-moment. Ovvjament, jekk inkomplu nsaħħu l-istrutturi tal-partit, irridu naraw illi naslu għal punt sentej u nofs lezzin oħra fejn allura ħammorru lejn elezzjoni ġenerali fejn irridu jkunu b'saħħitna u ma din norbot imbagħad l-aspett ieħor, l-aspett tal-komunikattiva, tal-komunikazzjoni tal-partit. Kemm qed nitkellem fuq komunikazzjoni interna, koordinament intern, kif ukoll kif aħna nwasslu l-messaġġ politiku tal-partit il-barra mill-partit, lin-nies. Ħanġibu lura il dawk in-nies li telqu l-partit, imma li ħanġibu wkoll lej il-partit ħafna nies ġodda wkoll. Dan jiena nemnu minn qalbi nwekkom ħidma biex dan isir. Grazzi.